l istqarrija tiegħu Jeffrey Pulicino Orlando qal il meta Lorenz Gonzi sar kap tal-Partit Nazzjonalista timmin snin ilu, membri parlamentari prominenti nazzjonalisti ġew ridikolati imu u anki fremjati. Dan sar tentat biex il-Partit Nazzjonalista naddaf minn nies li mhumiex parti mill-klikka qrib il-Prim Ministru li ma klikka Lorenz Gonzi li ħalli timbena madwaru. Policino Orlando semma l richard Kakija Karwana l iktar persuna prominenti fiħdan dan din il-klikka. Zid li huwa kakja karwana li jiddeċidi minn għandu jimxil qoddim fil-Partit Nazjonalista, jew minn għandu jiġi warra pujiet fil-ġemp, jew anki arminek. Poliċi Orlando komplejti li jemmel li l eżekuttiv ta' Partit Demokristjan kien iserv fil interessi tal partit ħafna ħjar kiku foka fuq di situazzjoni serja iktar mill kundanna lilu u l nies bħal ġazmont muljeti li mu li jaċċettaw din situazzjoni fil-Partit Nazjonalista. Jeffrey Policino Orlando għal il-li mux sorpris l eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista għazel biss li kundanna lilu u l-ġazmont muljet waqt li ziti li Franco de Bono kien inklus maħħom għalix ma setax isir moti uħor fitċir Kostanzi.